Waqt intervent telefoniku fuq il-programm Papers Scan il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar kif Gvern Laburista mhux biss se jkompli joffri serħan il-moħħ u stabilta, iżda wkoll se jkompli jwieżel lill-familji u n-negozji billi jindirizza l-ħtiġijiet tan-nies. Dr. Abela refera għal miżuri li tħabbru fil-baġit li qal li se jibdew jagħmlu differenza sostanzjali għal familji minn dan ix-xahar stess, bżieda fil-pagi tagħhom permezz tal-akbar tax cut fl-istorja b'inqas ħlas fit-taxxa ta' dħul. Il-Prim Ministru qal li mal-140 miljun euro se jibqgħu fil-bwiet tal-familji għax kull ħaddiem mhux se jħallas taxxa fuq l-ewwel 1000 euro li jaqla fil-paga. Il-bidu tas-sena ta' din is-sena se jkun qed ifisser żieda sostanzjali fil-pensjonijiet oħra. Ara x'kien għamel ħadd ieħor meta kien imexxi pajjiżna qabel l-2013 friża fil-pensjonijiet. Għar minn hekk imma kienu żiedu l-età pensjonabbli u kienu huma biss li żiedu l-età pensjonabbli, jiġifieri mhux bi ftit xhur ta' żdiedet l-età pensjonabbli. L-età pensjonabbli fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern żdiedet bi snin u kontemporanjament ħallew il-pensjonijiet iġġamjati araħna. Dis-sena se tkun tfisser l-10 żieda konsekuttiva. U nerġgħu niġu biex inħabbru baġit f'Ottubru li ġej u nerġgħu nżidu l-pensjonijiet għal darb'oħra. Intant il-Prim Ministru żied jgħid li f'pajjiżna il-ġid qed jiġi ġenerat b'mod sostenibbli sabiex jitqassam ma' kulħadd. Huwa tkellem ukoll dwar kif ġie miġġieled il-fenomenu tal-inflazzjoni anke f'kuntest ta' diversi sfidi biex bekk inżammu l-prezzijiet stabbli. Il-Prim Ministru indirizza wkoll il-Labour Migration Policy li se tirregola s-suq tax-xogħol partikolarment fejn jidħlu l-ħaddiema barranin, bdient murid fit ma' sforzi li diġà saru fosthom ir-regolarizzazzjoni ta' temping agencies kif ukoll ir-riforma fis-settur tal-ħaddiema tal-white u l-food couriers. Dik il-politika li se nkunu qegħdin inniedu fil-jiem li ġejjin anke li toħroġ imbagħad għal konsultazzjoni pubblika illi tirregola s-suq tax-xogħol partikolarment fejn jidħlu il-ħaddiema barranin. Jiġifieri aħna konxi u qatt ma nistgħu nkunu populisti illi fis-suq tax-xogħol tagħna teħtieġ il-parteċipazzjoni ta' ħaddiema barranin dak li jsejħu third country nationals, però nifhmu wkoll illi trid tiġi introdotta anzi rridu nkomplu insaħħu d-dixxiplina. Huwa ma naqas li jsemmi wkoll il-Viżjoni Malta 2050 li tħares il-qudiem u tippjana fit-tul.